9.8% tal-familji Maltin u Għawċin qed ikunu imċaħda minn ċertu bżonnijiet bażiċi u attivitajiet soċjali li jikkontribwixxu għall kwalità tal-ħajja tal-individwu. Dan ħareġ minn studju Ewropew magħruf bħala Silk, illi jitfa' dawl fuq il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema l-anzjani u l-familji Maltin u Għawċin. Dan ir-rapport juri illi 8% tal-familji m'għandhomx flus biex imqar joħorġu darba fix-xahar għal-ikla mal-familja jew mal-ħbieb, filwaqt li terz tal-Maltin ma jaffordjawx imqar vaganza waħda darba fis-sena. Iċ-ċifri huma aktar inkwetanti meta wieħed jara li 15% tal-familji mhux kapaċi jġorru pis finanzjarju jew xi spiża li ma tkunx mistennija, filwaqt li 6.2% tal-Maltin ma jaffordjawx laħam, tiġiġ jew ħut 3 jew 4 darbit fil-ġimgħa. Dan jammonta għal aktar minn 31,000 persuna. Dan l-istess studju jindika li 51,000 persuna f'pajjiżna ma jifilħux jonfqu nefqa minima fuqhom infushom darba fil-ġimgħa, filwaqt li 11,000 ma jaffordjawx konnessjoni tal-internet. Apparti minn hekk 26,000 persuna ma jaffordjawx żewġ pari ta' żraben. B'mod globali dan l-istudju jindika li f'pajjiżna hawn mal-50,000 persuna f'xifer il-faqar. Dan għaliex qed jiċċaħdu minn affarijiet materjali kif ukoll elementi soċjali li suppost ifissru kwalità ta' ħajja aħjar. Dan l-ammont ifisser żieda ta' kważi 3,000 persuna fuq is-sena ta' qabel. Ir-rapport Silk jitkellem ukoll fuq it-tniġġis u kif din hija problema li qed tħasseb lil diversi familji, tantu hekk illi 34% tal-familji jemmnu li t-tniġġis u l-problemi ambjentali bħal ħsejjes fil-lokalitajiet huma l-akbar issues għar-residenti f'pajjiżna.